Aħbar tajba ħafna komplew joħorġu aktar studji illi juru illi aħna nażlu li ma stil ta' dita hija nsejħula hekk nażlu kollox ħajbqa' miex il-qudiem diment illi għandna il-management. U x'management hu dan? U dan huwa l-management li ħansemmi llum. Management ta' jiena kemm niekol. Mela tisimgħuni kemm il-darba min ilu jsegwina dawn il-videos ngħidu illi jisma' l-aħjar ħaniklu ikel naturali għax dan ħajimlina ħanirċievu l-messaġġ aħna li kilna biżejjed allura ċans li niklu wisq li speċjalment nitħanżlu jonqos u jonqos. U għalfejn qed ngħidlek. Għax iva, jiena pereżempju li nagħmel huwa illi nikkontrolla fix ħin niekol. Għandi management ta' ħin illi ngħidina ħanikol bejn nofsinhar u 8. Ħadd ieħor hemm min jgħidlek jiena nippreferi jew jiena drajt jew jiena sib tajba illi nikol kull 3 sigħat. Hemm min jgħidlek jiena sibni tajjeb li nikol darbtej u daqshekk. Ara inti liema management taħseb l-aktar li jotta lik. Għax il-qofol ħajibqa' dan. Jiena meta qed niekol. Kemm qed niekol? U anke x'qed niekol. F'liema sens qed ngħidlek. Għax jekk pereżempju jiena l-mod tal-kelma ġieli ġibda l-eżempju bikel ieħor. Imma ngħid ħanikol 2000 kalorija llum. Tajjeb? Jiena dak l-2000 kalorija nista' nġibhom minn ikel li ħajimlini vitamini, minerali, nutrienti illi tant ħajjnuni mhux biss nidher aħjar jekk inkun qiegħed nagħmel il-progress imma anke health-wise ikunu tajbin ukoll u kif inħossni jkunu tajbin ukoll. U nista' nagħżel dawk l-2000 kalorija jiġu mill-imbarazz. Issa, min qed ikejjel sal-anqas kalorija, tajjeb, apparti r-riskju illi isibu illi fuq il-label jista' jkun hemm saħansitra sa 20% żball, mela jista' jkun li jekk bniedem jgħidli dan l-oġġett fih 1000 calories, jista' fil-verità jkun fih 1000 calories u 20% oħra. Allura jiġu 1200 fil-verità. Jiġifieri il-labels number 1 jistgħu jqarqu bina ħafna. Però tal-labels, il-kwalità tal-ħajja għal-inqas l-opinjoni tiegħi u ta' ħafna mhux ħadd tkun xi kwalità ta' barra minn hawn. Tajjeb, jekk aħna qed niklu l-imbarazz, minħabba xiex. Mhux għax dak li jkun mhux qed jonqos għax jista' jkun, ġifieri vera tad-daħ, jista' jkun illi bniedem qed jiekol imbarazz imma ftit. Allura x'qed jiekol dak il-ftit imbarazz ma jeħx inqatt jew inkella qed jirqaq, tajjeb, it-tajba, għala għax xorta hemm dik in-naqra regola ta' jiena rrid nara li ma nikolx aktar milli naħraq. Mela min jiekol pereżempju xi ċuċata waħda jew tnejn kuljum u jaqaf jikol hemm, ma jistax iżid il-pis avolja huma ċuċati, issa skont dawk iċ-ċuċati xi jkun fihom kemm ikun fihom kif qed ngħidu zokkor, xaħmijiet illi flimkien xorta jtellaw il-kaloriji. Imma meta bniedem qed jiekol ikel sustanzjuż, apparti li kif nafu għajnejn akbar minn żaqna, u inti l-ikel sustanzjuż tista' tikol aktar minnu, tajjeb mela ħanivvinta xi nofs dullija pereżempju ikolla kaloriji ekwivalenti għal xi ġelat. Tajjeb, ġifieri jien ngħid għalija jien nippreferi li kol nofs dulli għax qisni kil tikra ta' barra minn hawn waqt dak in-nofs ġelat bil-kemm idurlek maż-żokra. Tgħidli ma fuq il-sini oġobni, ma tikx tort. Tajjeb, ġifieri xi ħaġa tajba u ma fiha xejn ħażin illi ta' kultant niklu ikel inferjuri għax ħanerġa' ngħid huwa it-totali illi ħajaffettwa anke bniedem jekk jistorja x-xaħam jew le għax ikun kiel iż-żejjed. Imma jekk aħna ħanidraw illi jkollna management, mela jiena pereżempju kif semmejt ikolli management ta' ħin illi nikol bejn nofsinhar u 8. Ħadd ieħor juża management pereżempju li jgħid jiena ħanikol dawk id-darbtejn li semmejna u fihom ħanikol ABC. U hawnhekk fejn nixtieq nasal illum. Jekk inti għandek kontroll ta' kemm qed tiekol, tista' tuża kwalunkwe sistema trid. Hemm studju interessanti illi qabbel l-intermittent fasting li nagħmel jien ma' min jagħmel low carbohydrate diet, ma' min jagħmel low fat diet u tafu x'sabu? Illi jekk daw bejn wieħed u ieħor jieklu l-istess ikel, tajjeb, ovvjament issa min huwa low fat ħajkun qed jiekol ħafna inqas fett minn dawk illi marru low carb, tajjeb għax il-low carb bil-kemm jieklu carbohydrates. Imma li sabu illi jekk taqqat l-ammonti flimkien u jekk ikollhom ekwivalenti għall-istess ammont ta' proteini, tajjeb mela kollha kemm huma daw,
peress illi kemm il-low fat u anka il-low carb fiż-żewġ dieti jidħol ħafna l-protein, bħalma tista' ddaħħal ovvjament il-protein, anzi importanti ħafna indaħlu protein anka fl-intermittent fasting, mela diment li l-protein qiegħed fl-istess ammonti fi kwalunkwe pjanta li kelli nażlu aħna u jekk li kelli ieħor in total ħajaqqat l-istess ammonti mela pereżempju ngħidu aħna fit-tlieta li huma dak li jkun kien bejn wieħed u ieħor 2000 kalorija, hemmhekk il-progress li bniedem jagħmel huwa kważi identiku. U din hija aħbar tajba mill-aqwa. Għaliex? Għax dan ifisser li m'għandix għalfejn naqbad sistema waħda u nibqa' biha għal dejjem għax dik biss taħdem. Tafx ma jaħdem żgur? Illi jiena ngħid pereżempju, fottejta, kif ngħidu bil-Malti. Issa la fottejta naqra, nibqa' nfottejha xbejn, daqshekk, xbajt, klifta dej, jiena m'iniex kapaċi, di ma toċċ għalija. Hemmhekk fejn bniedem imur il-baħar. Għax l-iktar ħaġa importanti li nistgħu nagħmlu wara li pereżempju xi darba jew oħra tħanżirna, jew xi darba jew oħra qbiżna l-exercise għal xejn, hija li ngħidu issa daqshekk jiena m'iniex tajjeb għal dawn l-affarijiet, daqshekk jiena determinat, anzi jiena kundannat illi nibqa' lura, nibqa' l-baħar. Ma taħdimx hekk. L-aqwa ħaġa li tista' tagħmel wara li nkunu tħanżirna jew qbiżna xi training għal xejn huwa illi l-ikla li jmiss nikluha kontrollata, x'jiġifieri kontrollata u mmaniġjata. Mela la semmejna il-protein, jiena dal-parir ħobb nagħti ġenerali dejjem tkellem mat-tabib, nutritionist jew dietitian tiegħek, speċjalment f'każijiet mediċi u każijiet ta' mediċini. Dejjem tkellem mat-tabib jew mad-dietitian. Imma b'mod ġenerali, jekk inti għandek platt quddiemek, nofsu ara li jkun fih il-proteini. U ibda kull lilu, u ħanejdlek għalfejn, mhux ħadd tagħmel xi differenza kbira, jekk tibdiex mill-ħaxix jew jekk tibdiex mill-laħam jew mill-ħut. Imma li ħajġri huwa illi il-proteini ħajimlewk. Mela jekk jiena bdejt niekol u f'dak il-platt nofsu għandi proteini, mela pereżempju għandi ħut allum. U bdejt nikol lila, iċ-ċans huwa li diġà bdejt nintela sew. Mela ċ-ċans huwa illi wara li spiċċajt il-platt mhux se jibqa' li ħafna wisa għad-deżerta, jew mhux se jkolli għabd id-deżerta, jew ħanejt nisma' ħiex bajt, kilt biżżejjed. Dak huwa s-sabiħ tal-ikel naturali. Mela nofs il-platt għandek il-proteina tal-għażla tiegħek. Jista' jkun laħam abjad, laħam aħmar jew ħut. Fil-kwart ieħor, wieħed mill-kwarti l-oħrajn, għandek pereżempju ngħidu aħna. Jekk trid dejjem għax bniedem ovvjament ikun qiegħed low carbohydrate forsi mhux se jagħmel kif se nagħmel jien. Imma jiena nħobb nipprattika dieta bilanċjata. Illi ħanerġa' ngħid nimmaniġġja fix-xi niekol mela jkun bejn nofsinhar u 8 il-ħin li niekol, però meta niekol dieta mediterranja illi jkollha bilanċ fejn il-prijorità hija għal proteini anke minħabba t-tip ta' training illi nagħmlu fejn hawnhekk in New Better Life nemmnu ħafna illi aħna rridu nużaw il-muscles tagħna għal metabolizmu għax jekk hemm xi ħaġa tant tagħmel ġid il-metabolic health tagħna huwa l-exercise. Jifri għandek min anke huwa obeżi illi għax beda l-exercise jista' jkunu probabbilment ikollu anka ċertu sinjali ta' saħħa health markers jgħidulhom aħjar minn ta' bniedem li fajnejna jidher irqiq imma ma jiċċaqlax. Għax l-exercise jagħmel ħafna metabolic progress, ħafna metabolic health li jagħtina. Mela, kont se ngħid illi f'dik il-kwart mela apparti nofs il-platt li huwa magħmul mill-proteini, fil-kwart l-ieħor jiena ħanagħmel pereżempju xi ftit ross jew kinwa, jew chickpeas, jew xi ftit patata minn ta' Malta, tajjeb, dawk li jgħidulhom carbohydrates, illi l-aħjar ma jkunux proċessati. L-iktar ikel li mhux se jimlina huwa l-ikel il-falz. L-ikel il-falz kiltu forsi ħadd gost naqra bih fuq il-sienek, forsi ta' għax hemm min idardru, imma mhuwiex se jimlik. Mela hemmhekk għandi daqsxejn carbohydrates li huma naturali. Fit-tarf ieħor għandna il-fibrous carbs, għandna il-vegetables, illi iktar ma jkun hemm kuluri, tajjeb, u hawnhekk qed taraw ħafna kuluri, però ma naħsibx li hemm ħaxix blu. Insomma, iktar ma għandna kuluri, aktar hemm varjetà u aktar hemm ġid differenti minn dak il-ħaxix li qed nieħdu. Imbagħad, fuq il-ħaxix jiena ħobb nagħmel marfa żejt ta' żebbuġa extra virgin kemm għandna minnha u Malta.
ejjew napprofittaw irwieħna li aħna pajjiż f'nofs il-Mediterran u għandna l-aktar raġuni għalfejn niklu dieta Mediterranja. L-Amerikani, l-Ingliżi, it-tobba tagħhom, in-nutritionist tagħhom, ta' xed jippruvaw jagħmlu? Qed jippruvaw idaħħlulhom dieta Mediterranja. U aħna f'nofs il-Mediterran għandna l-aqwa opportunità li nagħmlu dan. Mhux ħadna d-dieta tagħhom u spiċċajna l-iktar obeżi fl-Ewropa, imma insomma, ma rridx li dal-video jkun video negattiv, anzi ħaniffukaw fuq il-qofol. Mela ħanerġa' ngħid x'inhu l-qofol. Aqbad l-iktar management komdu għalik. U sommijaw, għax illum tista' tgħid ħan ikol bejn nofsinhar u 8. Għada tagħmel l-istess, għada tagħmel l-istess. Però ma ġara xejn jekk darba fil-ġimgħa tajt it-tfajla, ir-raġel, xtaq li nieħdu breakfast flimkien. Mhux ħataqa' d-dinja. Għax l-importanti x'tikol fil-ġurnata sħiħa. Issa, jekk inti tibta' bniedem bħal ħafna nies illi għax bdejt tikol fil-għodu bqajt isek b'dik il-leblieba, kemm jgħidu il-nies di? Jgħidu li meta tajt il-breakfast l-aktar ħaġa tajba li għamilt f'ħajti. Għala, għax meta tajt il-breakfast ma bqajtx innaqqar il-ħin kollu, ma bqajtx isu dejjem bla aptit. Imma jiena, once li bdejt nikol imbagħad fis-sija, kilt li kelli nikol, intlejt, għax kienet ikka daqsxejn sew, għax ngħiduha kif inhi. Jekk aħna qed nagħmlu il-fasting, tajjeb, once li mbagħad wasal il-ħin biex niklu, ħaniklu li kelli għandna niklu. Jekk il-karozza għandha bżonn 40 euro petrol, 40 euro petrol ħantija. Ħalli imbagħad jekk il-qudiem jeħel il-progress. Tajt Marelli, jiena pereżempju għadni qed nikol l-istess kważi kif il-Marelli mill-inċis weħilt, mill-miżin weħilt, etc. L-ewwel nett jista' jkun probabbilment tkun diġà għamilt progress u għal daqstant ġismek issa huwa eħfef u għal daqstant għandu bżonn ftit inqas jew ħafna inqas kaloriji, probabbilment ftit inqas ikunu. U allura hemmhekk, u ħanasal għal punt li jmiss, huwa l-punt illi idealment taqta l-snacking. Mela jekk bniedem pereżempju, ħanerġa' nġib eżempju bija, kielt l-ewwel ikla f'nofsinhar jew fis-sija, u fuq parir ta' nutritionist tiegħi jiena kont qed nagħmel ikla f'nofsinhar jew fis-sija, snack żgħir. Il-lunch, pereżempju, u mbagħad xi ħaġa żgħira. Jiena ħanaqta' wieħed miż-żewġ snacks iż-żgħar. Għax hekk jiena kont qed nagħmel ċertu ritmu, ċertu pattern. Weħilt, tajjeb, wara li għamil ċertu progress, iċ-ċans huwa li wasal iż-żmien li naqqas xi ħaġa żgħira. Tagħmel xejn drastiku, tgħix ħammur fuq xi hunger strike, tajjeb, naqqas ftit. U għalfejn qed ngħid naqqas ftit. Għax l-ideali huwa illi aħna nibqgħu nagħmlu il-progress bil-massimu tal-ikel. X'jiġifieri? Jiġifieri jekk jiena ħanerġa' naqbad mal-2000 kalorija. B'2000 kalorija mhix il-qudiem u qed inħossni tajjeb, ma rridx li fix nifetti li flok 2000 nilabba tal-hero u ngħid ħanikol 1000 nibda. Għala, għax inti apparti tibqa' tħossok sew, trid ukoll ikollok fit-toolbox tiegħek, ejja ngħidu fil-kaxxa tal-għodda tiegħek. Dik il-karta, dik l-għodda, illi tista' tuża meta inti weħilt. Jekk inti diġà qed tikol ftit wisq, minn fejn ħadd tnaqqas iktar. Mhux iktar ħadd tkun frustranti, hemm min jgħid li mat. Jiena kont għamilt dieta, illi fiha kont nieħu xi tuffieħa biss pereżempju, qatt ma jiena favorija assolutament. Edu li, imma Marelli wara li tgħid kemm tlift weight, weħilt, minn fejn ħanaqqas iktar. U għajd li inti minn fejn ħatnaqqas iktar jekk ħad tkun qed tikol tuffieħa wisq. Mela rridu nagħmlu huwa illi gradwalment innaqsu. Jekk aħna qed naraw il-progress ma nnaqsux. Innaqsu biss jekk aħna weħilna jew jekk aħna rridu nibdew il-proċess illi inneħħu dak ix-xaħam żejjed. Tajjeb, illum semmejt ħafna punti, ħadd vera gost nagħmel dan il-video grazzi għal ħafna mistoqsijiet u kummenti li nirċivu anke matul il-ġimgħa u ħanerġa' ngħidlek il-qofol. Għażel l-istil li jotta lik, għażel il-management li jotta lik. Hemm min bħali għażel management ta' ħin popolari ħafna l-intermittent fasting li dak li jkun pereżempju jiekol bejn nofsinhar u 8.
Qabel nofsinhar kċina magħluqa, imma l-bar miftuħ. U mal-bar nista' nieħu ilma still, jew ilma sparkling, kafe iswed, jew te iswed. Jiġifieri xarbiet ta' bla kaloriji, bla zokkor, bla ħalib. Apparti li għal ħafna nies fosthom jien dak il-ħin iħossuna aktar bi clarity jgħidulu ġifieri moħħok jiffunzjona aħjar għax ġismek ma jkunx qiegħed joqgħod jikkonċentra li jkisser l-ikel jew ma tkunx moħħok fl-arloġġ ħanna l-aktar xil-ħin biex niekol jew ma l-ikel taħseb fih u tiddilja miegħu aktar tard. Xorta tajjeb li tkun preparajtu ta' għax ovvjament if you fail to plan, you plan to fail jgħidu bl-Ingliż. Tajjeb li jkollok l-ikel preparat, imma m'għandekx għalfejn toqgħod taħseb li dal-waqt ikol jew whatever, insomma. Issa, hemm min imma kif għedna illi il-management tiegħu huwa li jikol ikliet żgħar maqsumin matul il-ġurnata. U m'għandi xejn kontrihom, anzi r-riżultati juruk li tista' tagħmel hekk. Kemm ipprattika għal ħafna nies, diffiċli għal ħafna nies. Ħafna nies jgħidulek mela jien jista' jkun noqgħod nieqaf niekol kull 3 sigħat. Imma taf għalfejn nagħmilha jew nipprova nagħmilha għax qaluli li jislowja l-metabolizmu jekk ma nagħmilx hekk gidba faħxija. Kien hemm komment dil-ġimgħa billi bikkieni qabadni taħt fl-istess ħin. Qalli mhux billi qed tgħidu intom, daw li jagħmlu s-sawm għalhekk jeħxinu n-nies għax jagħmlu s-sawm għax jislowja l-metabolizmu u meta ma tikolx kull 3 sigħat ħassir daqs faħal qalli. Gideb faħxi, anzi meta inti tikkontrolla l-ikel tiegħek għax inti hemm ħafna ħin li fih qed issum u mbagħad qed tiekol f'ħin ieħor, mela grazzi għal fatt illi naqqast il-ħin tal-opportunità fix xejn ħadd ikol, il-maġġoranza assoluta għandhom limitu kemm jieklu u għal daqstant għax ikunu kontrollaw immaniġġjaw kemm ħajjiklu m'hemm bl-ebda mod illi jistgħu jeħxienu mix-xejn. Jekk jidher li qed neħxienu mix-xejn, naraw daqsxejn nagħmlu test bħal pereżempju tat-thyroid, niċċekkjaw anke nagħmlu full blood test ħalli tabib jara kemmx raġuni għalfejn qed nitqawwew u jew m'aħniex qed nitilfu peace fejn jidħlu l-affarijiet minn ġewwa. Tajjeb. Mill-bqija, kemm tiekol bħala porzjon, x'tiekol f'dak l-ikel għal raġunijiet li semmejna, ħajaffettwa anke kif tħossok, kif tidher u kif taġixxi matul il-ġurnata, aqbad is-sistema li tottalik, jekk nistgħu ngħinuk aħna hawnhekk New Better Life, apparti nagħmlu daw in-nofsija exercises illi fihom inħadmu l-ġisem kollu. Għandna parti mit-tim tagħna nutritionist illi ħadd tagħmel pjan personali skont inti x'għandek bżonn x'tixtieq li ma jikel jogħġbok li ma jogħġbokx, liema sistema tippreferi li tibda biha u as you go along għax tkun in touch magħna l-coaches u mal-nutritionist. Dik is-sistema tista' tinbidel, pereżempju hemm min jgħidli ħanibda nikol kull ftit sigħat tara x'dik timdorri bih. Imbagħad jgħidli, hej, x'bajt hekk sejjerek, ħanipprova dil-fasting u hemm min jibqa' bil-fasting imbagħad ħajtu kollha. Tajjeb, jiġifieri is-sistema tinbidel huwa x'nieklu u l-kwalità tal-ikel għal fett loss għall-inqas illi ħajaffettwa ħafna, tajjeb, u aktarx kif qed ngħidu anke għas-saħħa minn ġewwa. Però l-importanti nerġa' ngħid huwa inti x'ħad tagħżel li ħadd tiekol bħala ammonti mhux fi xħin tikolhom. Dik fidejk. Niltaqgħu, nawguralek is-saħħa u l-ġid.